Ġimniedi servizz angiografiku ġdid li juża tekniċi mekkaniċi u kimiċi li jfarku demm maqut li jkun qed jimblokka l-arterji maġġuri tal-pulmun. Dan ħabbru l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġewwa Tjana Bela fejn spjega kif l-emoblija pulmonali hi kundizzjoni fejn demm maqut jeħel fl-arterji tal-pulmun u joħolqu komplikazzjonijiet fiċ-ċirkulazzjoni tal-qalb li f'wieħed minn kull 6 pazjenti jista' jkunu fatali. Għal kif s'issa trattament ta' din il-kundizzjoni kien jikkonsisti f'mediċini li jgħinu d-demm ma jaqgħodx jew mediċini li jfarku l-klotz. Is-servizzi tal-Ekos ikisser il-klotz b'sistema innovattiva ta' ultrasound u trombolysis diretti fil-blood clot. Dan huwa t-tielet kawża l-aktar komuni ta' imwiet kardiovaskulari u allura dan is-servizz ħajsalva il-ħajjiet. Min-naħa tiegħu Dr. Kieran Kirkop spjega d-dettalji tekniċi tal-proċedura fejn apparati speċjalizzati jitpoġġew fl-arterji tal-pulmun minn tingiża fuq ġewwa tal-koxxa. Għal kif dan l-apparati tħalla jagħmel xogħlu għal diversi sigħat b'riżultati eċċellenti li mhux biss isalvaw il-ħajja iżda wkoll jirriżultaw f'ħafna inqas komplikazzjonijiet kroniċi. It-trattament se jgħin ħafna lil pazjenti b'dil kundizzjoni serja huwa trattament li jingħata minn pajpijiet żgħar ħafna huwa effettiv immens biex jgħin il-pazjent jirkupra malajr. Il-proċedura nnifisha tieħu ftit minuti biss biex issir u fi ftit sigħat il-pazjent jibda jħossu ħafna aħjar. U jirnexxielu jitlaq l-isptar fi ftit ġranet meta qabel kienet tieħu ftit ġimgħat. Il-Ministru faħar dan l-isforz multidisciplinarju li jinvolvi radiologi, kardjologi, esperti tal-pulmun u tal-emerġenzi, radiografi, speċjalisti tat-taqsima tal-kura intensiva u infermieri li flimkien se jkunu qed joffru dan is-servizz rivoluzzjonarju.